Aktar minn 6,700 ħaddiem f'107 kumpaniji f'Malta u Fgħawdex huma marfa aktar dwar il-vizzju l-ħarsien tas-saħħa mentali fuq il-post tax-xogħol. Fl-aħħar sentejn bejniethom attendew għal aktar minn 500 sessjoni tal-programm SAFE immexxi mill-Aġenzija SETqa. Il-programm joffri informazzjoni u ħiliet dwar suġġetti varji fosthom marbuta mal-prevenzjoni tal-vizzi, l-maniġġjar tal-istress, il-bullying fuq il-post tax-xogħol u l-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja personali. Dan il-kumpaniji ġew rikonoxxuti f'ċerimonja li ssir kull sentejn. Tkellimna ma' rappreżentanta ta' waħda mill-kumpaniji. Reaction tagħhom kienet pożittiva ħafna, għas sempliċi raġuni li jkun hemm iktar għarfien anke jekk ikollhom kollegi magħhom li għaddej minn dawn l-esperjenzi jkunu jafu minn xi qed jgħaddu fil-verità u kif ukoll għandhom iġibu ruhom mal-kollegi tagħhom. Sal-lum il-programm laħaq aktar minn 41,000 partiċipant fosthom minn ħaddem, managers, diretturi u impjegati li bejniethom attendew kważi 2500 sessjoni. Id-direttur tal-Aġenzija SETqa Charles Sherry spjega l-benefiċċji tal-programm. Dinamiċi fuq il-post tax-xogħol inbidlu wkoll, illum nitkellmu forsi anke fuq l-użu eċċessiv ta' teknoloġija li dik hija parti wkoll tista' tiġi tiżviluppa f'dipendenza u aħna proprju nittakiljaw aspetti differenti fosthom anke il-wise use of technology li huwa modul illi żidna ftit ta' snin ilu li għadu pertinenti ħafna llum. Il-programm SAFE iservi wkoll ta' referenza lejn is-servizzi ta' kura l-impjegati li jkunu qed jaffaċċjaw sfidi relatati mal-vizzji. Biftejn mal-individwu dan jista' jieħu għajnuna aħna biftejn miegħu nkunu nistgħu nirrapportaw lura l-kumpanija fuq l-andament tal-progress tiegħu u bekk ikun jista' jiġi salvagwardjat anke l-post tax-xogħol tiegħu. Il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti qal li sa mit-twaqif tiegħu fl-1996 il-programm SAFE appoġġja organizzazzjonijiet pubbliċi u privati b'taħriġ bbażat fuq evidenza u żvilupp kontinwu, filwaqt li saħaq li l-prevenzjoni tibqa' investiment soċjali kruċjali. U ġeddet l-impenn tal-fondazzjoni li tkompli taħdem mill-qrib ma' min iħaddem biex tippromovi ambjenti tax-xogħol siguri ta' appoġġ u reżiljenti għall-preżent u l-futur.